Kienet Maltempata qalila li ħallit ħerba fatt ta' lokalitajiet, tant li bidlet il-fiżjonomija ta' ċertu postijiet mill-quta. Il-Maltempata ħari ġabet magħha riħ b'qawwa ta' rifnu mewġ kbir li kkaġuna ħsarat estensivi f'infrastruttura pubblika, l-inħawi kostali, l-art agrikola u anke lil servizzi essenzjali. Il-qawwa ta' din il-Maltempata waslet biex ikun hemm bżonn servizzi ta' emerġenza, partikolarment bl-intervent tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u entitajiet oħra li ssejħu biex jgħinu f'bosta inċidenti. 3 xhur mill-Maltempata ħari, il-Gvern ħabbar li applika għal għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea bilan li jikseb assistenza finanzjarja mill-Fond ta' Solidarjetà tal-Unjoni Ewropea. L-applikazzjoni mill-Gvern Malti tinkludi rapport komprensiv u verifikat ta' ħsarat ikkaġunati lil diversi setturi tal-pajjiż. Skont l-istima tal-Gvern Malti, il-ħsarat ikkaġunati mill-Maltempata ħari jammontaw għal madwar 128 miljun euro. Skont ir-regoli tal-fond biex pajjiż jikkwalifika għal xi għajnuna minn dan il-fond, il-pajjiż irid ikun ġarrab ħsarat li ma jkunux inqas minn 121 miljun euro. L-applikazzjoni preżentata minn Malta issa tiġi evalwata formalment mill-Kummissjoni Ewropea. Fi stqarrija, il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi ġie kwotat jgħid li din l-applikazzjoni turi l-impenn attiv tal-Gvern mal-istrutturi ta' appoġġ Ewropej u tixed sforz nazzjonali ikkoordinat. Dan huwa kalkolu li sar minn numru ta' ministeri flimkien mas-settur privat fejn ġabru diversi stejjem illi issa ressaqna lill-Kummissjoni Ewropea permezz ta' applikazzjoni għal għajnuna mill-European Solidarity Fund. Iċċara li din mhix applikazzjoni awtomatika ta' fondi iżda pass meħtieġ u strutturat biex ikun żgurat li Malta tingħata l-appoġġ li hija intitolata għalih wara dan id-diżastru naturali.